fuq is-sigurtà tat-toroq. Però Ramon, l-ewwel ħaġa l-inċident tiegħek kif kien? Inti għadek kemm ilek mill-inċident frisk? L-inċident kien fis-16 ta' Lulju u kont sejjer lejn Marsa Scala, ġifieri kont għaddej minn triq dritta u ħin minnhom ħareġ minn Ġosaj Street, ħarġet karozza minn Ġosaj Street ġiet qudiemi u jiena għajdiħel fiha. U fil-fatt kif semma s-senjur, inserta li dak kien Taljan, ġifieri jista' jkun di qed nispekula jien, ma jista' jkun li u ħireġ ħares lejn in-naħa l-oħra għax normalment għalih il-karozzi jkunu ġej minn dik in-naħa. Imma ir-riżultat kien li jiena stembaħt l-isptar u għamilt żmien twil u għadni s'issa ġifieri imbagħad minn diversi problemi tas-saħħa ħabba dan l-inċident. U xi tħoss meta tara tgħid din is-sena proprja l-iktar sena li kien hemm mwiet tgħid seta' ġitni għal? Fil-komunità tal-muturi, ġifieri kulħadd huwa inkwetat dwar is-sitwazzjoni kif inhiex. Ovvjament ġieli tkun torta dak li jkun qed isuq għax mhux jew ħanajtek ma jkun hemm ħadd ieħor li huwa tort, imma ħafna kawżi tal-inċidenti fl-opinjoni tiegħi f'ħafna accidents ma jkunx ħaġa waħda biss li kkawżat l-inċident. Xi ħadd ma kienx attent u kien hemm it-triq imxarba u kien għaddej daqsxejn speed eċċessiv li kollha f'daqqa mbagħad jieħolqu l-inċident.